li l-ma huwa neċessarju biex naħiċu. Għanna bżonnu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Matul is-snin saru ħafna inizjattivi biex jiġi maniġjat b'mod aktar sostenibbli l-użu tal-ilma f'Malta, kemm f'żoni urbani u anke fl-ambjent naturali. Biex inkomplu nippjanaw għall-sfidi ġodda li se nkunu qed naffaċċjaw fis-snin li ġejjin fis-settur tal-ilma, ninkoraġġuk tipparteċipa fl-eżerċizzju ta' konsultazzjoni pubblika biex tagħti l-opinjoni tiegħek dwar l-immaniġjar tal-ilma f'Malta. Għajdilna x'taħseb, għax l-opinjoni tiegħek tgħod.